Rikoverat b'urġenza l-Isptar Mater Dei is-Serb illi kien ikkundannat il-ħabs brabta mal-qtil tal-imprenditur Hugo Ketkuti da wara li Bojan Čmelik instab fiċ-ċella tiegħu mitluf minn sensieħ hekk kif ipprova ineħħi ħajtu bidejh. Čmelik li għandu 39 sena qed jiskonta sentenza ta' umor il-ħabs. NetNews jista' jikkonferma li s-Serb jinsab f'qagħda kritika wara li ikkaġuna ferita fonda fuq innifsu. Il-każ jidher li seħħ tard il-ġimgħa filgħaxija iżda l-awtoritajiet tal-ħabs baqgħu totalment fil-muta dwar dak li ġara f'Diviżjoni numru 5. Il-każ ta' Bojan Čmelik mhuwiex l-ewwel każ ta' attentat ta' suwiċidju li seħħ fil-bini tal-ħabs fl-aħħar snin dan apparti id-diversi mwiet illi kellna fil-ħabs fi żmien meta l-faċilità kienet immexxija mill-Kurunell Dalli. Čmelik kien ingħata sentenza ta' umor il-ħabs f'Ottubru tas-sena li għaddiet, dan wara li kien instab ħati tal-qtil ta' Hugo Ketkuti b'8 voti kontra wieħed. L-omiċidju ta' Hugo Ketkuti kien seħħ fis-6 ta' Lulju tal-2018 waqt li kienet jiġi inawgurat ristorant ġdid f'Maċevil. Il-vittma kien sofra minn daqtejn ta' sikkina u miet 60 wara kawża ta' infezzjoni.